Tilesta l-proġett ta' restawr fuq il-faċċata u fuq il-ġemp tal-kampnar tax-Xelluk tal-Knisja Parrokjali tal-Qrendi. Permezz ta' dan ir-restawr li għalih ikkontribwixxew ukoll il-parruċċani tal-Qrendi tnatfet il-ġebla tal-faċċata u tal-kampnar waqt li xi wħud mill-ġebel kellu jinbidel minħabba deterjorazzjoni tal-ġebla kawża tal-espożizzjoni għall-elementi naturali u t-tniġġis tal-arja. Il-proġett kien kofinanzjat minn fondi Ewropej għall-iżvilupp reġjonali li madwar 4 miljun minnhom qed jintużaw mill-Arċedjoċesi ta' Malta sabiex jitwettaq restawr fuq 33 knisja f'Malta bilan li titwettaq konservazzjoni, protezzjoni u promozzjoni tal-wirt kulturali ekleżjastiku. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi esprima l-ferħ tiegħu fl-inawgurazzjoni ta' dan il-proġett li juri l-impenn kemm tal-Knisja kif ukoll tas-soċjetà. Okkażjoni sabiħa li llum qegħdin hawnhekk fil-parroċċja tal-Qrendi inawguraw dan ir-restawr li sar din il-Knisja. Ja sabiħa li xi ħidma flimkien ta' diversi nies li taw il-kontribut tagħhom, jien nixtieq nirringrazzjahom ilkoll u fl-istess waqt juri l-impenn tagħna anki bħala Knisja, bħala soċjetà li aħna inħarsu il-wirt li ġi mill-antenati tagħna li kien espressjoni tal-fidi tagħhom, aħna nħarsuh, nożżuh dan kemm biex ingawdu aħna stess il għaliex dan u proġett li gawdi kemm il-poplu tal-Qrendi kif ukoll il-Maltin kollha. Imma wkoll meta nħarsu l-qudiem biex dawk li jiġu warajna ġenerazzjoni futuri jkunu jistgħu ikollhom wirt sabiħ li aħna nkun qegħdin ngħaddulhom. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta, Michael Patros, qal li r-restawr li sar fuq il-Knisja tal-Qrendi se jsaħħaħ il-prodott turistiku fin-nofsinhar ta' Malta.